Studju magħmul minn 3 ekonomisti tal-Bank Ċentrali Dr. Valentina Antonarelli, Ian Borch u Dr. Aaron Grech jindika li anke wara li jitqies l-effett tal-ħajja kemm il-pensjoni kif ukoll il-paga minima żdiedu b'mod qawwi fl-aħħar 10 snin. It-3 ekonomisti sostnew dan wara li qablu il-bidla fil-pensjoni u fil-paga minima ma kemm żdiedu il-prezzijiet ta' dawk il-prodotti u s-servizzi l-aktar jaffettwaw lil dawn il-faxex tas-soċjetà. Fil-fatt dan il-kejl speċjali jagħti aktar importanza lil prezzijiet tal-oġġetti tal-ikel u tal-mediċini fost l-oħrajn. Meta tqis il-benefiċċji li kwalifikaw għalihom l-anzjani b'pensjoni baxxa, jirriżulta li fuq 10 snin kien hemm żieda bejn 45% u 50%, bl-akbar żieda tkun għal pensjonanti miż-żewġin. Bil-maqlub pensjonanti fuq l-ogħla pensjoni raw żieda 28% fl-istess perjodu. Meta wieħed jieħu in konsiderazzjoni l-għoli tal-ħajja fl-istess żmien, jirriżulta li xorta kien hemm żieda ta' 28% għal dawk miż-żewġin fuq il-pensjoni minima. L-istudju ħares ukoll kif inbidlet il-paga minima ma' żmien kif ukoll il-benefiċċji relatati. Jirriżulta li persuna single b'żewġ titfal rat żieda komplessiva ta' 46% bejn l-2014 u l-2023, waqt li persuna miż-żewġa kellha żieda ta' 31%. F'dan il-każ ukoll iż-żieda baqgħet sinifikanti meta wieħed qis l-effett tal-għoli tal-ħajja. L-istudju nnota li jekk jintuża il-kejl uffiċjali tal-inflazzjoni flok dan il-kejl aktar rigorus, it-titjib ikun ħafna sostnut. Fid-dawl ta' dan, l-awturi jilqu l-modifika tal-mekkaniżmu addizzjonali kontra l-għoli tal-ħajja għax hu bbażat fuq dan il-metodu aktar rilevanti għal dawk bidħul baxx. Fil-fatt li studja l-Bank Ċentrali konkludi billi jgħid li dan għandu jassigura li l-effett fuq il-poter tal-akkwist ta' dawk irtirati jew bidħul baxx jiġi protett aħjar.